Rosjen Kutajjar instabet ħatja li ma ġixxietx b'attenzjoni u mingħajr preġudizzji. Hekk qalet l-Assembleja Parlamentari tal-Kunsill tal-Ewropa wara li kien deċiż li d-deputat Laburista kisret il-kodiċi tal-etika tal-istess Assembleja minħabba li ma ddikjaratx il-qrubija li kellha ma' Jorgen Fenek. L-Assembleja li Kutajjar kienet tifforma parti minna innotat ukoll kif jażlet li ma tattendix għal stediniet li sarula biex tixed u tagħti l-verżjoni tagħha dwar dan ir-rapport. Waqt li kienet parti mid-delegazzjoni Maltija, id-deputat Laburista ma kienx iddikjarat konflitt ta' interess meta l-Assembleja kienet qed tiddiskuti l-inkjesta pubblika dwar l-assassinju ta' Defni Caruana Galizja u l-involviment ta' Jorgen Fenek. Dan wara li Kutajjar kienet kisbet eluf ta' euro f'senserija li fija kien involut ukoll Fenek li hu akkużat kompliċità fl-assassinju tal-ġurnalista 4 snin u nofsilu. Hi kienet ammettit li rċevit aktar minn 30,000 euro minant Jorgen Fenek għalkemm dawret il-verżjoni billi qalet li dawn kienu għal Charles Farrugia magħruf bħala it-Tikka li hu persuna oħra qrib tagħha. Din l-aħħar kundanna minn istituzzjoni Ewropea hija t-tieni waħda l-Rosjen Kutajjar wara li jinstabet ħatja wkoll mill-Kummissarju għall-Standards fil-ħajja pubblika.